Quddiem l-imħallef Florence Quintano Nazzareno Briffa ta' 49 sena minn Birkirkara beda d-dej ġuri fejn qed ikun akkużat bl-attentat taqtil ta' Petru Borġ ta' 56 sena ukoll minn Birkirkara. Il-każ kien seħħ fit-22 ta' Lulju tal-2009 f'Birkirkara stess. Kollox beda b'argument bejn l-akkużat u l-vittma li wassal biex Briffa allegatament jispara tir fid-direzzjoni tal-vittma li spiċċa ferut f'wiċċu u fonqu. Petru Borġ kien għamel ħin fit-taqsima tal-kura intensiva jiġġieled għal ħajtu. L-akkużat qed ikun mixli b'4 kapi ta' akkuża li spara fuq il-vittma bil-ħsieb li joqtlu, li kien fil-possess ta' arma tan-nar u spara biha, li kellu arma mingħajr liċenzja u li spara fuq proprjetà pubblika. Fil-qorti l-avukat prosekutur Maurizio Cordina qal li l-argument inqala f'ħanut tax-xorb. Briffa telaq mill-ħanut u mar id-dar tiegħu fejn ġabar is-senter u baqa' sejjer għal fejn joqgħod il-vittma. L-ewwel spara żewġ tiri fuq billboard imbagħad spara lejn Petru Borġ fejn laqtu mal-ewwel. Skont wieħed mir-rapporti li daħlu għand il-pulizija, Briffa nstema' jgħid fejnu ħanoqtlu. Il-pulizija sabu lil Briffa fuq il-post u arrestaw wara li neħħa l-arma minn idejh.